ċerti pjanti bħall-ispinaċi ma jikbrux fi gżiritna minħabba x-xemx qawwija li taħraqhom. Permezz tal-proġett tal-Agrivoltaics, kollaborazzjoni bejn sewku l-MCAST, pannelli fotovoltaici immuntati fuq strutturi apposta fl-għeliqi, ix-xemx li tasal fuq il-pjanti se tibda tiġi ikkontrollata. U fl-istess ħin il-bdiewa jibdew jiġġeneraw flus billi jitfgħu l-elettriku mill-pannelli fil-grid tal-Enel Malta. Il-pannelli jistgħu jiċċaqalqu u jduru max-xemx għall-aktar gwadan possibbli. Bil-lejl, innidaw l-ilma li jikkondensa fuq il-pannelli jibda jintuża biex isaqqi bil-mod il-pjanti wkoll. Biex il-bidwi jkun jista' jaħdem l-alqa tiegħu, dawn il-pannelli jingħalqu fuq xulxin permezz ta' muturi fl-istruttura tagħhom. Bis-saħħa ta' dan il-proġett innovattiv, il-bidja Maltija se tieħu spunt il-quddiem u tirrendi aktar lieħ lill-bdiewa tagħna.